Il-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali l-Kunsilli Lokali tal-Fgura u l-Imsida ffirmaw ftehim li se jwassal biex dawn il-kunsilli jkollhom postijiet adekwati minn fejn ikunu jistgħu jagħtu servizzi fil-komunità minn terapija għal familji biex itejbu r-relazzjoni bejniethom għal servizzi oħra. Pass li seħħ fl-isfond li fl-aħħar snin il-ħidma tal-Fondazzjoni waslita biex tidentifika u tifhem aħjar l-isfidi soċjali u l-mod ta' kif għandhom jiġu indirizzati. Il-Kap Eżekuttiv għall-Fondazzjoni responsabbli mis-Servizzi Soċjali Alfred Grixti stqarr li jista' l-Kunsilli Lokali tal-Imsida u l-Fgura se jkollhom l-għodot neċessarji sabiex jagħtu għajnuna aħjar lill-komunità. Seridu ikonna preżenza f'kull komunità jekk huwa possibbli. Illa għaliex l-esperjenza torina illi iktar ma nkunu qrib in-nies u iktar ma konna żmien qasir illi fih nirreaġixxu meta jiġu għandna b'xi ħaġa li qiegħda tmurilhom ħażin, iktar nistgħu nagħtu servizz aħjar. Xi ħaġa li fi kliem is-sindki taż-żewġ lokalitajiet se tgħinhom biex tiżdied l-effiċjenza u jqarbu iżjed lejn il-komunità. B'dak tal-Fgura se jkollu ħidma iktar ċentralizzata. Kien hawn diġà ċertu servizzi ġol-komunità tal-Imsida li huma mill-FSWS u issa b'dan il-kuntratt se nkunu issa ngħinu iktar il-komunità u ta' madwar. Iva, din hija okkażjoni unika aħna bħala Kunsill Lokali tal-Fgura fejn ħanoffru aktar firxa wiesa, fejn ħanejnu l dawk l-oqsma li huma aktar nies vulnerabbli kif ukoll għal dawk in-nies li jkollhom bżonn għajnuna soċjali. Aħna bħala Kunsill Lokali bl-iffirmar tal-lum se neħdu l-okkażjoni biex nagħtu spinta aktar il-qoddim biex aktar il-qoddim għal-bidu ta' sena d-dieħla din kif ukoll l-uffiċini tal-Kunsill Lokali imorru fiċ-ċentru ċiviku l-ġdid. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon stqarr li hija priorità ewlenija ta' dan il-Gvern li jibqa' viċin il-poplu. Għalhekk is-sens ta' kontinwità għal Falzon dik li jkompli jsaħħaħ dak li nbena fl-aħħar leġislatura.